Magħrufa bl-isem ta' Devil Firefish, jew Lionfish, dera unika b'xewk ħirġin il-barra. Għandha dera li tiġbed lajn minn barra, iżda minn ġewwa hija predatur li tħalli ħerba sħiħa warajha. F'jannar li għadda propju nqabdet għall-ewwel darba din il-speċi invażiva u aljena propju fil-punent ta' Malta ftit il-bot minn Fomm ir-Rieħ. Minn hawn beda itektek l-arloġġ. Il-ħuta tgħix fil-Baħar l-Aħmar u l-Oċean Indjan, iżda permezz tal-Kanal ta' Suez emigrat lejn il-Mediterran, fejn diġà qed tħalli impatt negattiv f'ħafna pajjiżi Mediterrani, kif jispjega l-Buwaddas Raniero Burġ. Dik hemm ġej mill-Kreta, il-Greċja u more diving hemmhekk u hemm diġà hemmhekk għalunna li jistennewhom u ġejt Malta u kien hawn l-news li raw waħda bħala di. Sara iva, għax dina del-ħuta tiskanta toqtol kollox. Toqtol il-korall, il-ħut oħra tieħu over. Il-biologu tal-baħar Alan Dejdun nispjega li l-ħuta għandha rata riproduttiva għolja u saħaq fuq il-bżonn li tinqabad kmieni. Keħej se jiġri iż-żewġ affarijiet li qed tgħid inti. Jiġu iktar u iktar individwu minn dik in-naħa u individwi li qegħdin hawnhekk qiegħdu ħafna bajt. U di hija speċi li tqiegħed eluf kbar għexieren ta' eluf ta' bajt fi żmien qasir. Ara kull darba kull fejn daħlet il-lionfish għamlet il-ħsara. U kull darba li fejn daħlet il-lionfish dejjem tkatret u żdiedet malajr, tajjeb, jiġifieri huwa ta' tħassib iva. It-teddida mhix biss ekoloġika, għax il-lionfish tista' tikkompeti mas-sejjieda Maltin u teddidilhom il-ħobża ta' kuljum. Anka soċjo-ekonomikament, għax daw jimpattaw il-ħut li naqbdu aħna u jistgħu waslu wkoll għal ċertu feriti, għal ċertu injuries fis-sajjieda tagħna. Iżda mhux hekk biss, l-ispeċi għandha 18 il-xewka valenuża. Il-professur Dejdun nispjega li l-ħuta tippreferi toqgħod mal-blat, mhux mar-ramel, u ġeneralment tom bejn 10 sa 30 metru taħt l-ilma. Iżda x'għandek tagħmel jekk nigżek? Li jridu jagħmlu mill-ewwel misħun kemm jista' jkun jaħraq, da jekk idejh jew saqajh jiddaħħal idejh jew saqajh jew misħun u jissapporti ftit. U hekk joqtol il-valenu. Fortunatament l-invażjoni għadha ma seħħitx, iżda l-esperti qed jirrakkomandaw li tittieħed azzjoni prekawzjonarja minnu fih. Jekk ikun hemm sforz kollettiv mill-awtorità biex tinqabad di, wajnu, jabduha, divers aħna nabduha. Jekk l-invasion issira. Daw sistemi li saru barra minn Malta u tisiru posti bħal Ċipru, Kreta insomma li l-gvern joffri ħlas żgħira kull waħda li tinqabad. Aħna għandna l-kampanja tagħna ta' Citizen Science l-Università Spot the Alien Fish, aħna ħeġġu l-kull min jara waħda u jaqbad waħda f'żana. Ġieli npoġġu flimkien l-awtoritajiet, l-ERA, l-Ambjent Malta, il-Ministeru u aħna tal-Università biex naraw x'inhi l-aħjar strateġija biex nikkontrollaw dawn l-ispeċi invażivi fil-park tagħna. Minkejja l-ħsara kollha marbuta ma' din il-ħuta, fatt pożittiv u li d-devil fish hija tajba għall-ikel. U għalhekk kull waħda li tinqabad tista' sservi ta' benefiċċju doppju, sors ta' ikel għal min iħobb il-ħut u għajnuna biex titnaqqas it-teddida għall-ekosistema tal-baħar.